Meta kien qed jitkellem fajn silem, il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech qal li l-poplu jrid jażel pajjiż immexxi mill-kilba jew pajjiż li jagħmel l-għażliet għalik. Dr. Grech qal li tiġa hemm min issiġilla l-għażla u esprima t-tama li dawn għażlu il-Partit Nazzjonalista. Għal-gvern qal Dr. Grech li jiswawa biss 8 ta' Ġunju, imma l-Partit Nazzjonalista qal li jinteressaħ biss mill-ġid tal-Maltin. Dwar l-inkjesta qal wara li din ġiet ippubblikata r-riżulta li l-Prim Ministru kien ilu 3 snin jaf li dak tal-VGH kien ftehim fraudolenti. Dr. Grech qal li waqt li kien jaf li l-ftehim kien fraudolenti l-Prim Ministru kien qed jaħdem kontra l-kawża li fetaħ Adrian Delija. Dan fil-waqt li membri u entitajiet tal-gvern qal li kienu qed jostakolaw lil maġistrat fil-ġbir tal-informazzjoni. Kien għalhekk li l-maġistrat kellha tagħmel ordnijiet ta' sekwestri kompla jgħid Dr. Grech. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista qal li l-gvern jaħseb li fl-elezzjoni l-poplu jinsaw jerġa' jivvutalu għax iwedu xi ħaġa. Huwa wissal lill-Kummissarju tal-Pulizija u lill-Avukat Ġenerali li l-liġi qiegħda hemm għal kulħadd, inklusa l-jom. Qal li l-istorja tal-konkos ta' Mater Dei kienet ivvintata, tant li saħaq li l-gvern qed jgħid li se jibni solari fuq l-emerġenza minkejja li l-binja suppost difettuża. Huwa kompla jgħid li l-għażla tal-poplu għandha tkun favur kandidati li jagħmlu l-unuri u mhux favur min huwa l-akbar korrott tad-dinja. Din hija l-għażla għal Dr. Grech. Huwa qal li l-gvern messu jistħi li seraq lil marit meta membri tiegħu qasmu 2 miljun euro bejniethom minn magna tal-kanċer. Qal li l-Partit Nazzjonalista se jagħti l-aħjar lill-poplu għax hekk jistħoqlu, inkluż fil-qasam tas-saħħa. Huwa wieħed għawdex li jiżviluppa imma mhux erda.